Id-devozzjoni ta' din il-ġurnata għadha waħda b'saħħitha mhux binqas din is-sena, sena li fiha l-Knisja Kattolika qed tfakkar il-Ġublew Imqaddes. Eluf ta' devoti ħonqu t-toroq f'diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex għal purċissjonijiet tad-Duluri illi tradizzjonalment dejjem isiru ġimgħa qabel il-jum tal-Ġimgħa l-Kbira, inkluż fil-Belt Valletta fejn issir il-purċissjoni li toħroġ mill-Knisja ta' Ġesu. Jingħati li din it-tifkira tad-Duluri bdiet fis-seklu 15 fil-Belt Ġermaniża ta' Cologne. Fil-bidu tas-seklu 17 din id-devozzjoni qabdet ukoll fi Franza u kien il-Papa Benedittu 13 illi fit-22 ta' April tal-1725 ordna li din il-festa kellha tkun iċċelebrata mill-Knisja Universali. Minn hawn komplet tinxtered dejjem aktar din il-qima lejn id-Duluri. Meta fl-1814 il-Papa Piju VII wettaq riforma fil-kalendarju liturġiku u kien irreġistra d-data tal-15 ta' Settembru bħala jum it-tifkira ta' Marija Addolorata. Id-devozzjoni lejn id-Duluri waslet ukoll biex f'Malta bdew jitwaqfu qatt ta' fratellanzi madwar l-ibliet u l-irħula tagħna. Jikkummenta ma' Net News il-Gwardjan tal-Knisja ta' Ġesu, Patri Ramon Farrugia. Marija mxiet wara Ġesu u dejjem għexet irida tal-Missier. U allura aħna wkoll inħarsu lejn Omna Marija naraw id-tbatija tagħna wkoll tbatija tagħha riflessa f'tagħna. Imma meta nħarsu lejha nafu li jekk aħna bħala inpoġġu t-tama tagħna falla jekk aħna nimxu jitfid flimkien miegħu, allura anke s-salib meta ngħixuh ma' Ġesu bil-grazzja tiegħu, it-toqol tiegħu jeħfif u nittamaw ukoll fi żminijiet aħjar. L-ewwel konfraternità tad-Duluri f'pajjiżna kienet waqfet f'Ħalaxa fl-1684. Fil-Belt Valletta nsibu li twaqfet fit-12 ta' April tal-1765 filwaqt li fil-Mosta din il-fratellanza twaqfet fl-1886. Fl-immoddi kienet ukoll tradizzjoni wiesa li ħafna Maltin jimxu ħafjin wara l-istatwa tad-Duluri, waqt li f'Għawdex kienet użanza li jagħmlu l-jum sħiħ jimxu ħafjin, dan b'sens ta' sagrifiċċju jew wara li jkunu għamlu xi wegħda jew biex il-Madonna taqlalhom xi grazzja.